Arim it-tieni ktib ta' Slaten. F'dak iż-żmien ġie għand Eliżew, raġel minn Baal Salisa, u ġib lir-raġel ta' Alla ħobż tal-bikri, 20 ħobża tax-xejr u żbul mimli qamħ ġdid. Eliżew qallu, għatihom lin-nies ħajjiklu, imma l-qaddej tiegħu jieġbu, kif nista' nqassam dawn lil mitruħ? Raġa' qallu Eliżew, għati lin-nies ħajjiklu, għax dan jgħid il-mulej, mhux biss jieklu imma jifdal ukoll. Dak qasmilhom u huma kielu u kien għad fadal minnhom bħalma qal il-mulej. Iftaħ idejk mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Kull ma għamilt irodlok ħajr mulej, iberkuk il-bib tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Iftaħ idejk mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Għajnin kulħadd taħarsu lejk mulej, u int tagħtihom l-ikel f'waqtu. Int tiftaħ idejk u xxabbal kulħadd bil-ġid. Iftaħ idejk mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Iftaħ idejk mulej, ferraħna bil-ġid li tatina. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabt tas-sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, kulħadd u f'kulħadd. Alleluja, alleluja. Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilea, jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warah, għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela lejn l-oljiet u għatem bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib lejt, il-festa tal-Lud. Ġesu rafajneh li maħkotra ta' nies ġej għalih u qal lil Filippu, "Min nixtru l-ħobż biex dawn ikollhom xieklu?" Dan qalulu biex jipprovah, għaliex hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu jieġbu, 200 dinar ħobż, ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri, u Xmun Pietru, qallu, Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhu mal daqshekk nies. Ġesu qal, Edu n-nies bil-qiegħda. dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, radd il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. marru jiġbruhom u imlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xejn wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu, qalu danu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu, meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, raġa' warrab waħdu lejn l-oljiet. Dan 17 il-ħadd ta' matul is-sena. U din il-ġimgħa Ġesu jagħmel miraklu ieħor. B'żewġ ħutiet u 5 ħobżiet biss, Ġesu jitma' 5,000 raġel u jibqa' 12 qoffa żejda. Iżjed minn kemm kienu bdew. Din skur li storja dwar Ġesu bħala bniedem tal-mirakli, imma wkoll storja dwar l-Ewkaristija. Il-Vanġelu ta' Ġwanni spiss ikellimna dwar Ġesu u d-dixxipli tiegħu billi jinqeda b'simboli bħalma huma l-ħutiet u l-ħobżiet. Xi jkun simbolu? Simbolu xi ħaġa li tfisser xi ħaġa oħra. Ngħidu aħna din is-sħaba bid-dawl hija simbolu ta' Alla.
Alla mhuwiex sħaba, imma din is-sħaba u d-dawl tagħha jirrappreżentaw lill-Alla u l-imħabba tiegħu li tiddi fuqna. Is-salib ukoll huwa simbolu ta' Ġesu li miet wir xoxta biex isalvana. Jirrappreżenta is-sagrifiċċju tiegħu u s-salvazzjoni tagħna. Is-simboli prinċipali f'dan il-Vanġelu huma iż-żewġ ħutiet u l-5 ħobżiet li Ġesu jnewwel lin-nies. Dan l-ikel iġalna naħsbu fl-Ewkaristija, il-veru ġisem u d-dem ta' Ġesu, li ma kellux idum ma jagħtihomna bħal ħutiet u l-ħobżiet. L-Ewkaristija timliena l-istess kif ġisimna ma jgħaddix mingħajr ikel, ruħna ma tistax tgħix mingħajr l-Ewkaristija u bħal ikel għandna bżonn niklu spiss mill-ġisem ta' Ġesu u għalhekk immorru l-quddiesa kull nhar ta' Ħadd. L-Ewkaristija wkoll bħal ikel għax nikluha ma ta' ġewwa. Fil-familja naqsmu l-ikliet flimkien. Il-Knisja taqsam l-Ewkaristija tiġburna l-koll ma' xulxin kull darba li mmorru għall-quddiesa. Xi drabi, wara ikla kbira, ikun fadal loqom tajjeb għall-għada. Fl-istorja tal-miraklu kien fadal 12 il-qoffa wara l-Ġesu tema l-folla. Dan jurina li meta Ġesu jagħtina ġismu biex nikluh fl-Ewkaristija, ikun fadal ukoll għax Alla qatt ma tonqsu l-imħabba tiegħu għalina. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!